Dalma sewda u temperaturi enormi ħakmu żona industrijali tal-Marsa, biżwit iċ-ċimiterju tal-Addolorata wara li l-scrapyard ta' JEC Steel Limited inħakmet minn ringbar għat-tieni darba f'4 snin. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta din l-scrapyard fi triq Garibaldi inħakmet minn ringbar li waslu sabiex numru kbir ta' Bowsers tal-ilma uffiċjali tal-protezzjoni ċivili illi kienu xogħol u anka oħrajn li kienu id-dar daħlu immedjatament ma' sħabhom biex jippruvaw jikkontrollaw in-nirien. Net News kien min tal-ewwel fil-post sa qabel il-wasla tal-Bowsers meta t-toroq tal-madwar kienu għadhom qed jingħalqu. Għodwa impenjattiva ferm għat-timijiet tal-emerġenza tagħna hekk kif qabdet scrapyard l-scrapyard tal-karozzi illi qiegħda eżatt ma' ġenb iċ-ċimiterju tal-Addolorata u li inħakmet minn nar eżaġerat. Għalhekk il-protezzjoni ċivili, il-Pulizija, il-Trasport Malta u anka t-timijiet mediċi ta' Mater Dei kienu fil-post sabiex jassistu lil-raba il-dawk illi kienu fl-scrapyard il-dawk tal-madwar. U ovvjament sabiex il-protezzjoni ċivili tipprova tikkontrolla dan in-nirien illi qegħdin taraw warajja. Fil-ħin illi t-timijiet tagħna tal-emerġenza kienu qegħdin jaħdmu fuq dan in-nar issejħu numru ta' Bowsers li ovvjament qed jippruvaw jikkontrollaw dan in-nirien illi ħakkem din l-scrapyard. Minħabba dawn in-nirien l-MCAS tikkanċellat il-lezzjonijiet. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kellu jwaqqaf xi titjiriet ta' ajruplani żgħar u anka nagħlaq il-ċimiterju tal-Addolorata. Fil-post instemaw splużjonijiet żgħar minħabba l-materjal fl-scrapyard fosthom it-tajers u anka batteriji ta' vetturi diversi. Bl-akbar inkwiet tal-uffiċjali ikunu silos tal-KPH Feed Mill li jemma ġenb l-scrapyard u li jkunu mimlijin bil-ġwies. Sorsi ta' dan l-istazzjon spjegaw illi huma numerużi silos li meta jħossu sħana eżaġerata bħal dak illi joħroġ f'nirien bħal dawn jistgħu anka jisplodu u jikkaġunaw ħsarat kbar mhux biss fil-faċilitajiet imma anka fil-madwar. Il-post kien maħkum minn kommozzjoni sħiħa illi anka estendit fost numru ta' qraba illi viżibilment inkwetati waslu fiż-żona sabiex jikkonfermaw li l-membri tal-familja tagħhom illi jaħdmu fl-scrapyard u anka fil-madwar ma ġralhom xejn. Kienu preżenti anka numru ta' ħaddiema u anka sidin tal-fabbriki fil-madwar. Id-duħan intlemaħ minn madwar Malta kollha, mill-Belt Valletta għal Ħalluqa u Ħall-Qormi, iż-Żejtun, Raħal Ġdid u anka l-Ħamrun u San Ġwan. Dan fil-waqt li twassal ukoll appell biex ir-residenti tal-Marsa u Raħal Ġdid li joqogħdu fil-viċin iżommu twieqi magħluqin minħabba tħaħen tossiċi li kienu tilgħin fl-arja. It-toroq tal-madwar inqalqu għall-pubbliku mill-uffiċjali ta' Transport Malta sabiex il-Bowsers, l-ambulanzi u anka l-vetturi tas-CPD jgħaddu bla xkil. Kien hemm anka numru ta' uffiċjali tal-Pulizija li kienu fil-post sabiex jassistu. Dan mhux l-ewwel inċident li seħħ f'din l-istess scrapyard, hekk kif propju fis-16 ta' Settembru tal-2021 din inħakmet minn nirien kbar. Ħadd ma kien weġġa f'dak l-inċident, iżda investigazzjoni mit-Times sabet li l-scrapyard kienet irċivit numru ta' twissijiet fuq diversi illegalitajiet. Dak iż-żmien kienu nħarġu numru ta' ordnijiet ta' stop and compliance illi ingħataw lis-sit tal-scrapyard mill-era fosthom dwar materjali li ma kinux miżmuma sew li anka kienu barra l-konfini tal-scrapyard u anka minħabba t-tixrid ta' żejt fost l-oħrajn. L-scrapyard kienet anka kisret numru ta' regoli li jipprevjenu li jaqbad in-nar. Materjal għar-rimi ma kienx jiġi proċessat kif suppost u anka żjud illi ma kinux qed jitnatfu kif suppost.